Esperjenza l-banda tal-iscouts ta' Marsa Pipes and Drums li nhar l-4-18 ta' Lulju se jkunu qed idoqqu f'Basel ta' Tu flimkien ma' diversi gruppi barranin oħra tal-iscouts. Net News kellem ma' l-iżgħar membru Jake Peplow li għalinna kif qed iħossu dwar din l-esperjenza. Għasna ferħan ħafna u ċitat u jalla kollox imur tajjeb. Il-mexxejta waħda minn żewġ banet li se tkun qed tipparteċipa tal-iscouts għalinna dwar din l-esperjenza ġdida. L-event li se mmorru huwa t-tieni l-ikbar outdoor show wara Dimbra ta' Tu. Qed nitkellmu fuq Basel ta' Tu. L-event hija kbira li performance minnhom li hija parata fit-triq biżejjed li jkun hemm 100,000 ruħ bħala spettaturi. Apparti n-nies li ħajkun hemm fix-show, għandna 11 show li nikkalkulaw 5,000 kull darba li jammontaw ammont kbir ta' nies. Alex għalinna dwar il-preparamenti tagħhom f'dawn l-aħħar xhur. Għaddejn bir-repertorju nistudjaw dal-aħħar 6 xhur. Se nkunu banet militari minn madwar id-dinja, mill-Messiku, South Africa, l-Awstralja, UK, Scotland, diversi pajjiżi. Alex Kutajjar kompla jgħid li minkejja li din hija esperjenza speċjali huma ma jgħalmux biss għal din l-opportunità, iżda jgħalmu wkoll il-valuri ta' ċittadini tajbin. Aħna ħanitilgħu grupp ta' 25 partiċipant. L-etajiet ivarjaw. Għandna tfal, l-iżgħar wieħed huwa 11 u l-ikbar wieħed naħseb huwa jiena. Aħna l-Camp Scouts, jiġifieri l-attività tagħna mhijiex il-banda, imma hija l-attività barra ma' tfal, l-iskop tagħna li nedukaw u ntellgħu ċittadini tajbin mit-tfal. Il-parteċipanti huma kollha membri attivi tal-grupp, kollha mqasmin fis-sections, imma bħala attività sekondarja nagħtu ftit importanza għall-banda wkoll biex nilħu ftit livell biex nkunu nistgħu nipparteċipaw f'dan l-event. Basel ta' Tu ta' din is-sena se tkun qed issir bejn il-ġimgħa 18 ta' Lulju sas-Sibt 28 ta' Lulju f'Basel fl-Iżvizzera.